Steve Ellul ġie maħtur bħala l-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta b'effett immedjat dan wara li Ivan Falzon irriżenja mill-kariga. Il-Mossa ta' Kastilja li jpoġġu lil Steve Ellul fit-tmun ta' din l-Aġenzija Governattiva tfisser li f'tem ta' xahar minn disfatta fl-elezzjoni tal-MPs, il-kandidat Laburista issa qed imexxi waħda mill-aktar entitajiet importanti f'pajjiżna u li għandha budgets enormi. Din hija t-tieni kariga ta' din ix-xorta għal Steve Ellul wara li fix-xhur preċedenti kien fdat mill-Prim Ministru fit-tmexxija tal-Aġenzija Project Green għalkemm imbagħad kellu jħalli dan l-irwol minħabba pressjoni interna li kien hemm kontrih għax sħabu l-kandidati bdew jakkużawh li qed juża l-kariga tiegħu ta' CEO ta' Project Green biex jagħmel sempliċi propaganda lih innifsu biex issa xorta ġie premjat b'kariga oħra dik ta' CEO ta' Infrastructure Malta. Wieħed irid ifakkar kif matul dawn l-aħħar snin Infrastructure Malta affaċċjat numru ta' kontroversi hekk kif diversi proġetti infrastrutturali damu ħafna sabiex tlestew tant li l-istess entità ma kienx qed ikollha data uffiċjali meta proġett kellu jkun lest. Dan apparti li kien hemm numru ta' każijiet fejn toroq kellhom isiru għal darba darbtejn b'inkonvenjent kbir fuq ir-residenti kull darba li jerġgħu jinqalgħu it-toroq. Ivan Falzon kien ġie appuntat bħala kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta f'Lulju tal-2022 mill-Ministru tat-Trasport Aron Farrugia. Apparti minn hekk huwa kien kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma kif ukoll tal-Isptar Mater Dei. Bnies ta' Kastilja jidhru li tefgħu l-ħtija kollha fuqu għal fatti li l-Gvern falla f'dan is-settur hekk kif il-proġetti ewlenin kienu kollha mifnijin bi problemi u dewmien eżaġerat fit-twettieq tagħhom.